jiftaħ in-negozju tiegħu stess, l-akbar sodisfazzjon x'aktar x'ikun li jara lill-klijenti jieħdu gost bis-servizz. Dan sentiment li żgur mhux forsi tidentifika miegħu Michel Muscat, li wara li fetħet ir-restorant tagħha stess 15-il sena ilu qatt ma ħarset lura. Illum irħejni la sal-pjetà biex ngħidu kelma ma' Michel dwar il-ħajja tagħha bħala s-sit ta' dan l-istabiliment. Michel Muscat ili hawnhekk fir-restorant tiegħi għal dawn l-aħħar 15-il sena. Qabel hawnhekk kelli wine bar żgħir il-belt, però madhom li xamilna ftit xhur għax imbagħad ftaħna hawnhekk u tittażel. Ir-rwol tiegħi huwa ftit minn kollox. L-iktar ħaġa importanti li nkun hawnhekk li nkun fil-post waqt il-ħin tas-servis. Ġifieri aħna niftħu kuljum lunch u dinner minn barra nhar ta' tnejn. Kulħadd fil-għaxija, ġifieri bażikament minn nofsinhar sal-erba nkun hawnhekk u nerġa' niġi mis-seba' u nofs il-quddiem. L-orders noħodhom jiena, nagħmel l-ordnijiet ta' matul il-ġimgħa jiena wkoll, ħafna mixri, nipprova norganizzah, sa' xejn minn kollox. Bħala edukazzjoni tiegħi kont imur St. Joseph School bla tal-bajda, għamilt il-primarja u s-sekondarja hemmhekk. Għamilt low levels minn hemmhekk, mbagħad mort sixth form, mort in-New Lyceum u għamilt low levels hemmhekk, kont fukajt fuq accounts, economics u maths. Bqajt nistudja u nipprattika dejjem l-accounts, infatti l-xogħol li kelli dejjem kien fis-settur finanzjarju, kont financial controller, assistant financial controller mal-privat, għamilt 25 years, naħdem mal-privat. In the meantime, kont iżewwiġt u kelli t-tifel allura ma bqajt għaddejja bl-istudji, dak iż-żmien ma kienx daqshekk faċli daqs illum, ma nixed nitkellmu llum. Komplejt naħdem wara kiber ftit it-tifel. Meta għadda żmien wara li ħadd hawnhekk u baqgħet dejja żmien, inserta faqgħet il-COVID u spiċċajna d-dar. U jiena m'inhiex xi waħda li ma tant ma nħobb nagħmel xejn, allura kienet sattini rasi. Appart li għadijem nistudja affarijiet oħra daqqa xi lingwa daqqa mbejjed. Kif bdiet il-COVID kienu ħarġu l-applications għall-MBA l-ITS in International Hospitality Management through l-Emirates Academy in Dubai u applikajt għalija. U għadda żmien ora sentejn nexxi li niggradwa wkoll masters. Fil-verità mhux qlib tal-catering, aħna trabbejna fil-catering jien għandna n-nu tiegħi fis-60s, 70s. Mbagħad komplew il-ġenituri tiegħi u tsijiet fl-80s kellna l-iktar stabilimenti tal-catering bar li kien hemm il-belt. M'antiki magħluqin, jiġifieri bħalma ngħidu l-Caffè Premier, il-Brittanja, l-Awstralja Bar, il-Canberra, dawk kienu kollha tan-nannu u tal-familja minnaħa tal-mami tiegħi. U trabbejna hemmhekk. Fil-verità biex naraw li d-dadi konna morru, irdu morru hemm għax id-dadi jkun xogħol ħafna mill-ħinijiet. Meta d-dadi jkun off jiġi d-dar jolqot jistrih ma nistgħux nitkellmu jew anke aħna nkunu l-iskola għax il-ħinijiet dejjem kienu differenti. Din l-industrija dan il-qasam huwa partikolari ħafna. Jekk ma jkollokx il-passjoni u l-imħabba għal dax-xogħol mhuwiex xogħol ta' mid-disa sal-ħamsa u tlaqna lej id-dar u ħallejna kollox u warajna fil-post tax-xogħol. Pjuttost kif titħol u titħalli l-problemi kollha tiegħek barra għax inti tittifhem ħaġa li n-nies jiġu hawnhekk biex jieħdu pjaċir. Hawnhekk mhux post li ġejt biex argumentajt jew ġejt biex saqsejt xi ħaġa, hawnhekk inti ġejt għandek satejt tliet sigħat mill-ġurnata tiegħek, għandek parti mill-paga tiegħek. Iddeċidejt li taddihom hawnhekk, mela min jaħdem hawnhekk irid ikun jagħti l-100% tiegħu biex dik l-esperjenza ntuwilhom 100%. Fis-settur tagħna we are lucky enough li għandna l-ITS tajjeb. L-ITS illum jiena ili nsegwi l-ITS għal ħafna snin u rajta tinbidel, fil-verità rajta tinbidel. Sena wara l-oħra żdiedu l-courses. Għandna xorti kbira li fl-industrija tagħna kemm aħna l-individwi u kemm mal-impjegati tagħna
nistaw nibatu l-impiegati tagħna għal training jew anka l-ITS llum qed joffru li jmorru fil-istabilimenti u joffru training. Per eżempju, jiena ngħid għalija vera għamilt il-masters l-ITS, però kemm qabel u kemm għadni s'issa sa nhar it-tnejn li għadda, għadni kif għamilt l-advanced level in wines. Il-korsijiet li hemm huma fenomenali, hemm ħafna training x'jista' jsir, inti ma tistax tippretendi li jkollok stabilment tal-ikel jidħlu n-nies biex jiklu u m'għandekx idea min iservihom ta' x'qed jiġri bilkemm ikun jafu jirrispondhom. Hija importanti ħafna lill-impjegati tagħna u aħna stess l-owners li nkunu qegħdin immexxu dawn l-istabilment li nieħdu training neċessarju. Apparti li ovvjament nuħossib hawnhekk ir-restorant għandi żewġ ruoli oħra li ma tantx ili daqshekk fihom. Bħalissa qed nokopol kariga ta' President tal-Assoċjazzjoni tal-Catering tal-Ace ili sentej, kważi sentej, inċidentalment kważi sentejn ukoll ili Deputy Chairperson tal-ITS. Kont ili fil-Board of Governors għall-bosta iktar snin, però bħala Deputy Chairperson ili kważi sentejn ukoll. L-Association tal-Catering Establishments, l-ACE, hija assoċjazzjoni li twildet madwar 5 snin ilu, dejnija ftit min-nies. Kif wasal COVID, irrealizzajna kemm hawn bżonn ta' assoċjazzjoni bħal tagħna, irrealizzajna li ma kienx hawn vuċi tal-ristorantiera u Malta, u kien hemm ħafna diffikultajiet, speċjalment meta beda l-COVID, u bdew jistaqsuna biex jitlu membri. L-rwol tagħna huwa li nkunu vuċi bejn ir-restorantier u l-awtoritajiet. Fl-Istitut tat-Turizmu fl-ITS, aħna bħala Board of Governors nintaqgħu regolari su darba f'xar, niddiskutu xi jkun qed jiġri, bħalissa l-iktar ħaġa li looking forward għaliha li fil-viċin mhux daqshekk qarib, naraw l-ITS il-ġdida li sa tkun Smart City. Dik hija priorità kbira tagħna. Kalima li tiswa ħafna l-Michel fil-fatt hija l-qatmu ta' rtwiss għal ħadd biex jitgħallem. Komplejna d-diskussjoni tagħna ma' Michel fejn tispjegalna kif wieħed bla ma jrid jibqa' jitgħallem f'dan ix-xogħol mhux biss bil-kuntatt mal-klijenti iżda wkoll mal-ħaddiema. Tal-immiet li swew li fix-xogħol tiegħi, mela jiena wieħed mir-role models tiegħi għax kien kellu dil-industrija kien innannu. Missier il-mama tiegħi. Dejjem kont narah hands-on, jaħdem kuljum, dejjem fl-istabilmenti tiegħu minn wieħed għal ieħor ħajra x'qed jiġri, dejjem close mal-impjegati, inti ma tistax tagħmel dak id-distakk mal-impjegati, trid iżommu familja ħbib tiegħek, tajjeb biex tkun taf x'qed jiġri. U iżomm saqajk mal-art, xi ħaġa li kien jgħid li nannu u nibqa' ngħidha sal-lum u forsi tajli mela ma tridx tikber. Innannu dejjem kien jgħid ma ninsiqat, ikbar int, ikbar hemmhekk. Mela żomm saqajk mal-art. Iktar ma tkun żgħir konċentrat fl-industrija tiegħek, fis-settur tiegħek, ikbar int. Imma m'għandekx għal fejn tikber. Tikbirlek rasek, tikber inti tittiftaħ hemm, tittiftaħ hawn. Be focused. Għadni kif semmejt innannu, apparti ommi u mistiri li tliftom it-tnejn u mistiri li stess ħadem fil-catering u l-mami tiegħi kienet dejjem focused fuq il-familja, role model ieħor tiegħi li mhux is-soltu tista' tgħidek huwa t-tifel. Is-soltu t-tfal ħarsu lejn il-ġenituri, ma jiena nħares ħafna lejn it-tifel tiegħi, jallimni ħafna du jallimni sal-lum, ma jgħix hawn Malta imma b'telefonata u b'messaġġ kuljum jallimni. Sfidi hemm ħafna f'dan is-settur, speċjalment bħalissa l-iktar l-ikbar sfida li għandna hija r-riżorsi umana. Hemm ukoll l-inflazzjoni, il-fatt li tkun mara m'għadix daqshekk, però fil-bidu kont inħossa ftit għax anke bħala min ikun supplier, anke kif ikellmuk li għax mara, mela ħankellem il-manager. Ma tantx konna nkunu aċċettati bħala nisa f'dan ir-rwol, però ningrazzjaw il-bambi m'għadix hekk l-istorja. Passjoni lejn dan is-settur ġalek tibqa' għaddejja. Ikun hemm momenti fejn tajt imma naqta' qalbi, ħanieqaf. Ikun hemm momenti li affarijiet qed jiġu ħsiena, daqqa l-istaff, daqqa tħossok is-saħħa, ix-xogħol ma jkunx sejjer tajjeb. Il-passjoni tibqa' u s-sodisfazzjoni meta tara n-nies qed jieħdu pjaċir.
u n-nies jibqgħu ikollok repeat custom imma kif għas-sodisfazzjoni huwa kbir. Ix-xogħol tiegħi l-iktar ħaġa li għandu speċjali li laqgħek ma' n-nies u jlaqgħek ma' kulħadd, ma' kull tip ta' nies. Dan ix-xogħol tagħni ħafna għamar jisbieħ, speċjalment tintaqa' ma' artisti, kantanti, atturi, politikanti, footballers. Li tarhom jiġuaw u jiġu kull darba darbtejn huwa sodisfazzjon kbir. Nerġa' ngħidlek l-ikbar sodisfazzjon li tara nies li jerġgħu jiġu. Jekk hawn xi nisa jew tfal li qed bniet speċjalment jekk qed jisimgħuna, intihom parir li jekk iħossu li dan ix-xogħol huwa għalihom, taqtawx qalbkom, huwa xogħol sabiħ. Vera impenjattiv, għax aħna nafu li meta nidħlu għax-xogħol nafu, meta noħorġu ma nafux, m'għandniex festi, ma s-sodisfazzjon li tik dan ix-xogħol huwa kbir. Minkejja l-ħajja maġla li ġġib magħha il-karriera li faslet Michelle għaliha stess hija waħda li tinżlilha għasel. U issa li jalaqna dan il-vjaġġ kulinari, inħeġġukom tinaqdu magħna l-ġimgħa d-dieħla għall-avventura li jmiss. Narawkom u l-ikla t-tajba. Mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turizmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.